Il-Prim Ministru Robert Sabela der mill-ġdid dajjef kif ma rnexxilux jikkonvinċi lill-Ministri tiegħu biex jisfurzaw lil Edward Cicluna jirreżenja mill-kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Hekk iddikjara l-editur tal-Malta Today kif sostna li minkejja li Sabela quddiem Kastilja qal li kellu appoġġ unanimu mill-Kabinett dan ma kienx minnu, kliem li mhux jgħidu l-Partit Nazzjonalista iżda il-medja indipendenti. Persuni qrib li gvernet jinsistu li Sabela spiċċa vittma ta' kliemu stess wara li hu ftit jimilu kien qal li l-Kabinett kien se jisforza lil Cicluna biex jitlaq minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali jekk dan ma jirreżenjax. B'sorsi oħra li tkellmu mal-Malta Today jgħidu li kien hemm numru ta' ministri li iddibutaw kemm dak li xtaq Robert Sabela kien legali, waqt li numru ta' ministri oħra staqsew kemm it-tneħħija ta' Cicluna se tinżel tajjeb mal-partitarji u l-attivisti tal-partit li diġà jinsabu irrabjati bir-riżultat elettorali. Waqt il-laqgħa tal-Kabinett li tamet iktar minn 5 sigħat kien hemm numru ta' ministri li baqgħu f'Kastilja fl-istess ħin li Edward Cicluna innifsu kien fuq ġewwa kif jiġru dawn il-filmati. Bis-sorsi qrib il-Labor jgħidu li dawk il-Ministri li baqgħu Kastilja kienu qed jippruvaw jikkonvinċu lil Cicluna biex jissospendi lilu nnifsu. Iżda ma rnexxilhomx. Sorsi oħra viċin il-Labor semma kif il-U-turn saru sinonimi ma' tmexxija ta' Sabela fosthom l-abbort, il-pożizzjoni dwar l-inkjesta pubblika ta' Jean Paul Sofia, kif ukoll dwar il-kwistjoni ta' Rosin Kutajjar li spiċċat imkaċċija mill-Partit Laburista.